Ftit wara li Cyrus Engerer irriżenja mill-Partit Nazzjonalista biex jissieħeb fil-Partit Laburista, il-Pulizija ħabbret li ser tressaq lil missieru l-qorti wara rejd li għamlet fir-residenza tiegħu. Ftit ta' żmien wara l-kap tas-Segretarjat tal-Prim Ministru Edgar Gallia Kurmi iltaqa' ma' Cyrus Engerer. Dakinhar huwa ċempel lill-Kummissarju tal-Pulizija u talbu biex jagħmel kuntatt mal-avukat ta' missieru ħalli jispjegalu xi affarijiet. Il-Kummissarju tal-Pulizija li żvela din l-aħbar qal li din it-telefonata ma ħass li kellu jagħmilha għaliex inkella kien ser jidħol fil-kamp tal-politika. Fittra fuq il-ġurnal Malta Today Carlo Bizazza li jiġi l-avukat ta' Christopher Engerer qal li Gallia Kurmi attribuxxa fatti fil-konfront tiegħu li huwa qatt ma qalhom. Bizazza qal li Gallia Kurmi qabel ċempel lill-Kummissarju tal-Pulizija u jallega affarijiet fil-konfront tiegħu li qatt m'għamilhom kien missu tkellem miegħu. L-avukat Bizazza qal li Gallia Kurmi missu kien aktar responsabbli. Flok qabbat lil kummissarju tal-Pulizija, Bizazza qal li kien missu ċempillu Gallia Kurmi ħalli jserraħlu rasu li fin-nofs ma kienx hemm kwistjonijiet politiċi brabta mal-każ ta' Cyrus Engerer. Huwa qal li meta tqis il-kariga li għandu Gallia Kurmi dan kien missu kien aktar korrett fil-mod ta' kif għamel l-affarijiet.